Brabta ma' diversi allegazzjonijiet fil-medja, il-Malta Public Transport għamlet sejħa lill-medja biex turi trasparenza assoluta f'ħidmieta. Dan kontra l-impressjoni li pruvat tingħata fl-aħħar jiem dwar x'inhu qas ta' sigurtà. Tkellimna fost oħrajn mal-General Manager tal-Malta Public Transport, Konrad Pule, li spjegana d-diversi proċessi li jittieħdu biex tiġi żgurata s-sigurtà fuq il-karozzi tal-linja. Dan fil-waqt li xi ħadd kategorikament dak li ntqal fil-medja li xi impjegati ġew imġela jiċċertifikaw bħala tajbin karozzi tal-linja li jkollhom xi ħsarat. Mhux minnu li aħna nħallu karozzi tal-linja joħorġu fit-triq jekk mhumiex siguri għal fuq it-triq. Aħna għandna proċessi interni li huma stabiliti min-naħa tal-grupp tagħna, mhux aħna biss nagħmluhom daw, aħna noperaw f'postijiet madwar id-dinja. Fil-fatt rajna wkoll diversi dokumenti u ċifri li juru l-interventi kollha li jkunu saru fuq il-karozzi tal-linja, fosthom kemm il-darba kull vettura tittieħed għand il-mekkanik u li ma parts ikunu nbidlula. U għalinna li kull 35 jum kull vettura tittieħed fil-garax biex isirula l-ispezzjonijiet meħtieġa fis-sistemi tal-brejkijiet, l-steering, it-tires, il-pressjoni tal-arja, iż-żejt u aspetti oħra ta' sigurtà. Dawn l-ispezzjonijiet li jsiru anke ma' kull 30,000 km li tagħmel kull karozza tal-linja jiġu sorveljati minn membri tekniċi anke internazzjonali. Għandna proċessi biex jassiguraw li ħadd ma jista' jitfa' pressjoni fuq xi ħadd biex karozza tal-linja ma jsirulux it-tiswiet li hemm bżonn. Jiġifieri dan mhux minnu. Pule appella wkoll biex min ikollu xi dubju dwar is-sigurtà fl-operat ta' xi karozza tal-linja jagħmel kuntatt mal-kumpanija. Dan fil-waqt li qal li qabel kull traġitt ix-xuffiera jridu jiċċekkjaw il-vettura fosthom għal xi bozzossi jistgħu jixelu fuq id-dashboard biex jagħtu notifika ta' xi ħsarat. Kollox huwa llogjat. U l-appell tiegħi huwa li jekk ikun hemm xi dubji jew xi mistoqsijiet għaliex le minflok naslu għal konklużjonijiet ejja nsaqsu aħna qegħdin hawn biex nispjegaw nagħtu mod trasparenti aċċess għas-sistemi tagħna u nkunu nistgħu nagħtu dik l-assigurazzjoni li hemm bżonn lill-pubbliku. Fil-waqt li assigura li l-kumpanija timxi bit-trasparenza u ġġib l-ewwel is-sigurtà tal-klijenti tagħha, kellna l-opportunità wkoll li naraw dawn it-testijiet isiru. U jiena nassigura l-pubbliku li aħna għandna proċessi biex nassiguraw li l-karozzi tagħna huma siguri fit-triq tagħna għax aħna mhux se nipperikolaw l-impjegati tagħna, l-xufiera tagħna, l-passiġġiera tagħna, l-familji tagħna. Meta l-vetturi jkunu parti minn xi aċċident dawn jiġu suġġetti wkoll għal aktar spezzjonijiet filwaqt li jsiru testijiet fuq ix-xufiera fosthom għall-alkoħol u għad-drogi li għalihom isir rapport formali. Tkellimna wkoll ma' Hector Astorga li hu id-direttur tekniku tal-kumpanija fejn spjegana kif isiru dawn l-ispezzjonijiet mill-lat tekniku. Every 35 days the buses pass for the garage, okay? And that means we have one special teams, the inspectors, they review the buses, okay? After they review the buses, they have to approbation of the supervisor of the inspector. And after that, we had another filter, the one is in the inspectors. They want his supervisor, any issue is approved for him or no.